L-Unjoni Ewropea permezz tal-Europarlamentari qed tħejji pjan biex l-Ewropa ttejjeb il-mod kif tuża l-ilma. Blan aħħar jkun li jkun hemm biżżejjed ilma nadif għall popolazzjoni Ewropea, l-industri, il-bidja u n-natura fost oħrajn. L-Europarlamentari Malti Thomas Bajjada qed immexxi l-istrateġija Reżiljenza tal-ilma li se tkun qiegħda tara kif l-Unjoni Ewropea se tkun qiegħda tirrispondi għan-nixfiet il-kontaminazzjoni tal-ilma fost oħrajn. Dan il-Kumitat imbagħad se jippreżenta r-rapport tiegħu finali nhar l-Erbgħa li ġej. Ir-rapport la darba jiġi adottat se jagħti kontribut għall Parlament Ewropew fil-proposti li se tippreżenta biex tigwida liġijiet futuri Ewropej u l-finanzjament dwar l-ilma. Ir-rapport jenfasizza l-bżonn għal miri speċifiċi għas-settur fuq il-konsum tal-ilma bħal-bidja, l-enerġija u l-industrija biex jiġi żgurat użu sostenibbli u ġust fir-reġjuni Ewropej. Rridu naraw li ikollna biżżejjed ilma li jasal għand il-bdiewa ġewwa l-għaliq kollha biex naraw li kellna sorsi differenti ta' ilma. Fosthom pereżempju il-famuż proġett ta' New Water illi huwa bidu tajjeb fejn qegħdin naraw ir-reusing tal-ilma, qegħdin naraw illi l-ilma tad-dranaġġ qed jiġi proċessat biex jerġa' jintuża fl-għaliq. Rridu naraw li nkomplu ninvestu f'sorsi alternattivi ħalli mhux biss niddependu fuq l-ilma tal-pjon, mhux biss niddependu fuq id-desalinizzazzjoni imma niddependu wkoll fuq sorsi oħrajn ta' ilma. Bajjada jappella wkoll għal investimenti fit-teknoloġija fosthom l-intelligenza artifiċjali biex jiġu identifikati opportunitajiet fejn tista' titjib l-effiċjenza bl-użu ta' dawn il-għodot diġitali. Malta bl-smart meters illi daħlu reċentament qed nistgħu nkunu nafu kull ħin kemm il-qatra qegħdin nużaw. Għandna pajjiżi fl-Unjoni Ewropea illi lanqas meter ma għandhom. Mela x'inhi d-differenza? Il-fatt li inti qed tagħmel monitoraġġ tal-użu u monitoraġġ tal-effiċjenza ta' kemm qed tuża ilma, bekk qed tkun taf kemm inti tista' iżżejt jew tnaqqas l-effiċjenza tiegħek. Biex din it-tranzizzjoni tkun possibbli, r-rapport jipproponi l-ħolqien ta' fond iddedikat ta' reżiljenza tal-ilma u jirrakkomanda investimenti mirati biex jappoġġjaw l-implementazzjoni tal-proposti. Huwa saħaq fuq linja diretta għal fond ta' reżiljenza tal-ilma sejħilha bħala imperattiva għax kull ħaġa li semmit sissa hija bbażata fuq il-bżonn ta' flus u investiment li jmur direttament għal reżiljenza tal-ilma. Ir-rapport isostni l-bżonn li tingħata protezzjoni aktar b'saħħitha kontra t-tniġġis tal-ilma u sostna li din trid timxi id fit mal-appoġġ għall-bdiewa billi jingħataw għodot, fondi u għarfien biex itejbu l-effiċjenza u l-użu tal-ilma.